irid jammar. Jekk tittifhem għallima parti tal-eżistenza tiegħek qiegħed ngħid huda bil-maqlub meta twebbes rasek u tittivvendika lilek innifsek u trid ma trix taħfer u trid tpattija u trid tobot u trid tejr u tibqa' żomm id-den li sarlek hekk dik il-ħdura mill-qiegħ tal-qalb naf li tinkun jibes. Però hekk kif il-ħażin jammar hemmhekk kif dik il-qiegħ ta' qalbek Alla minn dik il-profondità mill-qiegħ tal-eżistenza tiegħek hemm irid imiss il-mulej Ġesu. Minn hemmhekk tittemmen fih. Mill-profond ta' kollu li huwa int. Ta' kollu li huwa int. Irid jankra lilu nnifsu fil-persuna tal-mulej Ġesu. Hemmhekk il-fidi tagħna tibda ssir xi ħaġa ħajja. Għaliex il-qalb tagħna tkun qed tiġi konvertita b'mod radikali lejn Kristu. Però il-fidi tagħna eżistijej ma titfannix ħarsa profonda mill-qalb biss lejn Kristu. Il-fidi tagħna vera, ġenwina, autentika, fidi li tiġi mill-Ispirtu Santu f'ħajjitna, titfal ħarsa tagħna wkoll fuq il-bniedem, fuq ir-realtà ta' madwarna, fuq is-soċjetà li aħna ngħixu fiha, però ma tantx tkun il-ħarsa tagħna imma tkun bl-istess mod li Kristu jħares lejn ir-realtà li aħna ngħixu fiha, lejn is-soċjetà li aħna ngħixu fiha. Allura sistijaj, il-fidi vera mhijiex tħares lejn Alla u taljena lilek innifsek mir-realtà ta' madwarek. Dik mhijiex fidi vera. Il-fidi vera li meta għandek qalbek falla tibqa' tħares lejh u minnu ċ-ċali tiegħu tħares lejn ir-realtà tal-lum u idejk isiru idejh u tibda tagħmel xi ħaġa fid-dinja. U allura l-fidi żgur li mhijiex se taqtana lil mill-ħajja soċjali, mhijiex se taqtana mill-ħajja ta' kuljum, mhijiex se taqtana mill-ħajja ta' divertiment, imma se tagħtina mod ġdid li huwa l-mod ta' Alla kif aħna bħala nsara ħankunu preżenti f'dawn ir-realtajiet kollha biex inkunu l-melħ tal-art u biex inkunu d-dawl tad-dinja. Importanti sistej nixtieq nenfasizza għaliex ħafna drabi jista' jkun li l-fidi tagħna aħna nitfawha b'mod privat, il-fidi tagħna nipprivatizzawa fis-sens li nagħmluha tiegħi u ta' Alla, fis-sens li isma' dik hija xi ħaġa bejni u bejn Alla u ħadd ma jidħol fiha, fis-sens li dina bejni u bejn Alla s-soċjetà m'għandha xejn xi tgħid, u allura sistijaj nispiċċaw illi ma nkunux insara veri. Għaliex il-fidi vera għandha dimensjoni li ħatiftaħlek qalbek għall-bqija tal-komunità nisranija u tas-soċjetà. Ħudu eżempju stess il-Sidna Ġesu Kristu. Il-fidi tiegħu falla l-missier ma waslitux biss biex isib il-momenti u jħu pjaċir jitlob waħdu fuq l-oljiet bil-lejl għal sija twal, imma l-fidi tiegħu fil-missier waslitu biex ifittex u liet tal-missier u dan ġil ġabu f'konfront mal-awtoritajiet reliġjużi ta' żmienu, mal-awtoritajiet ċivili ta' żmienu, ma' nies li kienu qed jopponu l-ministeru tiegħu. Imma liex qalbu kienet fil-missier u fittex li jagħmel biss fil-missier, din il-fidi ta' Kristu fil-missier waslitu biex iva jagħmel ċerti affarijiet illi xokkjaw is-soċjetà ta' żmienu. Ġesu pereżempju li jaċċetta n-nisa li jkunu dixxipli tiegħu, ħaġa li l-mentalità rudija ma kienx taċċetta li rabbi jkollu dixxipli nisa. Ġesu li jaċċetta li jmur jiekol mal-midinbin, ħaġa li fir-reliġjon rudija ma kienx aċċettabbli. Allura naraw eżistijaj illi iva din il-ħarsa, din Kristu illi kellu qalbu fil-missier waslitu sabiex il-mod kif kien jgħix ħalla impatt qawwi anka fis-soċjetà ta' żmienu. U aħna eżistijaj imsejħin biex inħallu lil mulej Ġesu jgħix fina din it-tip ta' fidi. Ma nistawx nieħdu pjaċir inkunu nsara waħedna jiena u Alla. Il-fidi vera nisranija tittiftaħni għal-realtà ta' madwari, mhux biex nara, imma biex nibdilha, u mhux bil-qawwa tiegħi, imma bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Però biex naslu tas-sow għal din il-fidi li tibdel eżistijaj, irdu kun qaddisin u fejn tidħol fidu qdusija. Il-Papa Benedittu fil-bidu sal-Papa kellu okkażjoni kien itekellem il-żgħażagħ jidher li Kolonn il-Ġermanja
U hemmhekk inqalilhom il-qaddisin huma l-veri rivoluzzjonarji tas-soċjetà. Jekk tridu tibdlu s-soċjetà ta' madwarkom, tridu tkunu nies qaddisa, tridu tkunu nies ta' fidi vera. Per eżempju, ħudu l-Madre Teresa kwotajnija fil-bidu tal-programm. Il-fidi tagħha Alla waslita biex tibdel is-soċjetà ta' żmienha fejn kienet preżenti. San Franċis d'Assisi, l-istess ħaġa, Giovanni Paolo II, ara kien bidel anke ċirkustanzi storiċi minħabba l-fidi tiegħu f'Alla fi żmien li huwa għex, ħafna minna għandna niftakruh. Bniedem ta' Alla, bħal Giovanni Paolo II kompli jispirana bħala Knisja biex il-fidi tagħna ma tkunx il-fidi magħluqa fil-knejjes, ma tkunx il-fidi li niċċelebraw biss fuq l-artal tal-Knisja, imma tkun il-fidi li aħna nesprimu u niċċelebraw fuq l-artal tad-dinja kull fejn inkunu preżenti, fuq ix-xogħol, fuq id-divertiment, fil-familji tagħna. Il-fidi esistijaj però meta nibdew ngħixuha f'din ir-relazzjoni vera ma' Alla, il-fidi tagħna tgħaddi minn momenti differenti. L-esperjenza tal-bniedem li jibda jemmen, l-esperjenza tal-bniedem li jkompli jemmen tgħaddi minn fażijiet differenti. Importanti li aħna hekk inħallu lil Mulej Ġesu jgħidina mill-fażijiet differenti li hu jixtieq. Normalment il-Mulej biex jiġbidna lejh, biex jaqsam magħna dan id-don tal-fidi bil-grazzi tal-Ispirtu Santu jagħtina l-ġuġu, jagħtina l-ħelu. Jiġbidna lejh b'esperjenzi li jinżlunna għasel. Il-Mulej jiġbidna lejh b'esperjenzi li jimlewna qalbna, li jferħuna, li skoprina xi ħaġa tant ġdida fil-persuna tal-Mulej Ġesu, li l-fidi tagħna tant tkun għolja, li kważi nemmnu kollox, bajnejna magħluqa, fidi għamja totali f'Alla l-imbierek. Forsi jint għaddej minn dan il-fażi, forsi għaddejt minna diġà. Hija rigal tal-Alla importanti tapprezzah anke dak il-mument. Perżisti dak il-mument il-Mulej jaf li ħafna drabi aħna hemmhekk qegħdin nemmnu f'Alla mhux biex inħobbu l-Alla. Imma jista' jkun qegħdin nemmnu f'Alla għal gost li jagħtina li nemmnu, għal pjaċir li jagħtina, għas sodisfazzjoni li jagħtina. Jiena nħobb il-Mulej għaliex qed jimlili qalbi. Però dik il-imħabba vera lejn Alla. Dik għandha tkun il-fidi vera. Hemmhekk min hemm fiċ-ċentru. Alla jew int. Jekk tkun taf min fiċ-ċentru, ħalli l-Mulej Ġesu jgħaddik mill-mumenti ta' dlam fil-fidi tiegħek. Ħalli l-Mulej jibda jippermetti d-dubji fil-ħajja tiegħek. Ħalli l-Mulej Ġesu jibda jinħeba ftit u tibda tkun taf x'qed isir mill-fidi tiegħek. Jekk mill-ewwel kif il-Mulej jinħeba tibda toħda kontrih, allura hemmhekk tkun taf fiex verament inti temmen. Il-min verament qed tfittex jekk hux l-Alla jew lilek. U l-Mulej Ġesu jeżisti biex aħna naslu milli inħobbu l-Alla għalina, għalli nħobbu l-Alla lih innifsu kif il-Mulej jitlob minna. Il-Mulej għaddina minn momenti ta' purifikazzjoni fil-fidi tagħna. Jaddina minn momenti ta' dlam fil-fidi tagħna. L-ikbar qaddisina eżistijaj għaddew minn dil-esperjenza. Madre Teresa, per eżempju, għaddit aħħar 40 sena tal-ħajja tagħha minn mindu bdiet il-missjonarja tal-karità, fej dan is-sens kbir li kellha ta' fidi li temmen f'Ġesu li ta' ħoss il-preżenza tiegħu. Santa Teresa ta' Bambin Ġesu għaddit minnu l-aħħar sa nofs ta' ħajjitha. Dawk minnkom li forsi qraw littri ta' San Piju tal-Pjagi reċentament ġew pubblikati anke bil-Malti. Taraw kif Patri Piju kontinwament kien jiġġieled ma' Alla li kienu ħossu li telqu li tolqu abbandonat, ħossu kastigat. U allura naraw hemm l-esperjenza ta' min jemmen. U din arbata ma li kont ngħid fil-bidu li nemmnu fil-kontenut, okej, aħna nistgħu nkunu nafu nitalmu, ma l-esperjenza li temmen. Hemmhekk fejn ikonna l-ikbar challenges fil-ħajja tagħna. Forsi xi drabi aħna naħsbu li isma' l-ikbar challenge fis-soċjetà ta' żmienna hija fuq il-kontenut tal-fidi tagħna. Illi hemm aħna nemmnu mod u ħadd ieħor jemmen mod ieħor. Dak ukoll huwa sfida li llum il-ġurnata aħna msejħin biex inwieġbu għall-fidi tagħna l-istess kif ħeġġiġna San Pietru fl-ewwel littra tiegħu kap 3 vers 15 xi ħaġa li fakruwilna mill-ġdid l-isfijiet tagħna fl-aħħar pastorali li tawna. Però dik mhijiex l-ikbar sfida sistijaj, il-kontenut tal-fidi. L-ikbar sfida hija l-esperjenza tal-fidi. X'inhi l-esperjenza tal-fidi tiegħek? Għaliex meta inti ħatkun imsejjaħ biex titkellem ma' ħadd ieħor, mhux tant mill-kontenut tal-fidi li tibda minn dak li inti temmen fih mill-kredu li aħna nistqarru,
Imma x'inhi l-esperjenza tal-fidi tiegħek? X'inhi l-esperjenza tal-fidi tiegħek meta tkun ħdej xi ħadd illi għadu kif mietlu xi ħadd? X'inhi l-esperjenza tal-fidi tiegħek meta tkun l-isptar tassisti om li għadu kif midbinna li għadu kif twilet? Jew miet f'ġufa u tweldu mejjed. X'inhi l-esperjenza tal-fidi f'dak il-mument? Dawn huma l-ikbar sfidi eżistijaj li aħna rridu niffaċċjaw. X'inhi l-esperjenza tal-fidi tagħna falla meta nkomplu naraw tant żwiġijiet li jitkissru u jitfarku u jiġu tant omiet jgħidulek imma fader jiena nitlob għalihom. U kif donnu ma jista' jiġri xejn? X'inhi l-esperjenza tal-fidi tagħna fuq livell internazzjonali meta naraw tant